essere un aiuto o da traversare nel programma di articoli di narrazione occasionale nel campo o da parte da programma di chanterie o gazzette in qualche volta di Uma Taibè. Il prego, Diana, ma non c'è una persona del Zeyer o ma non c'è un uomo che è finanziariamente o che è nei duara. È andato il programma, non ricomanda le vive, a Raul. Edda l'articolo a Raul. Etnopista Ninja. Metatemmen, Lewen, Democrazia, la morale. Etnia, libertinage, libertà. Etnia, tolleranza, rispetto. Metria, blizzard. Errava. Espressioni helsa bla censura. Rehame, cultura nella eranda. E sitta, la cultura facendo nel tempo. E sitta, per le porta parte questa, per gli appena. Per l'aiuto, va fuori. Ciao. Buono, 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 li jinti ma tħossokx għandek tort għal dak li tagħmel. U għalhekk il-medja bħalma qal ġalminu hemm ħafna drabi fija dak li hija aġenda moħbija fejn qiegħda tagħmel minn kollox biex twarrab iż-lalla mill-moħħ tan-nies. U għalhekk kulħadd iħossu f'libertà li jagħmel li jrid. Illum ukoll qiegħda titmexxa l-kultura ta' umanizmu modern ta' libertà, il cultura ta' libertà li jinti tista' tagħmel dak li trid. U għalhekk alla m'hemmx postu u kulħadd huwa kmand tiegħu innifsu. U meta naslu hekk il-valuri jispiċċaw u xejn ma jkun fadal għal bniedem biex jasal fl-għar affarijiet li jidirru li għandu jagħmel. Attenti. Għaliex? L-ewwel, id-demokrazija għandha l-sfera tagħha. It-tieni, il-kamp tad-demokrazija u dak politiku mhux morali. It-tielet, il-vuċi tal-maġġoranza mhux dejjem il-vuċi tal-verità. Ir-raba', il-kelma tal-verità hi waħda, il-kelma tal-la. Il-ħames. Il-kultura tinbidel ma' żmien. Il-liġi tagħha ma tinbidel qatt. Għalik Ġanninu kif se tispjegalna l-verità dwar dan li jiena għad li kemm arrejt u x'attenzjoni aħna għandna nagħmlu quddiem il-medja. Dawn huma sentenzi qosra, imma sentenzi qawwijin ħafna. Per eżempju, aħna qegħdin fiż-żmienna dejjem niftaħru bid-demokrazija. Demokrazija tiegħu demokrazija nieżel. U anke bis-saħħa tad-demokrazija wkoll qegħdin isiru ħafna żbaljiet. Pereżempju, meta aħna ngħidu il-vuċi tal-maġġoranza mhix dejjem il-vuċi tal-verità. U din hija verità. Kera għaliex il-maġġoranza mhux dejjem tagħżel dak li jusewwa. Pereżempju, nistgħu nsemmu. Il-każijiet tad-divorzju. Il-divorzju għada għaliex kellu il-maġġoranza. Imma x-maġġoranza kellu d-divorzju. Il-maġġoranza ta' dawk li ma votawx, x-maġġoranza kellu. Jiġifieri dina l-espressjoni hija espressjoni
اللي يمزون محزبوط سوى فوقا مش عاليش الخفنا ييدو وات اجي فيوري ات كوزبو إلا عاليش الفوكي هي واحدة اللي فوكي تالبرتا وماش بردا ورا بردا هي الكلمة تالا بس وده كله يكسر الكلمة تالا وما يعبيلش بالكلمة تالا ما فيهش بردا جوا بس اسمع Aram Aram Warbel Lowen Mushkul Maile Wade Tini Postil Am Hisaikunem Mistikranam Etilet L'ignoranza religiosa i arter tili a sekrana rabam kush matsun ashti blasun naram il hamet kush papagan shandar kul matitsman esittan kush shadina letimita kul mataram esseban kleni sheh zom teh Itminja, jekk għandek moħħ biex tifhem, ifhem, tikkummenta dwar dan, ġob, għaliex kliem ix-xejħ żomm fih. Magħhur bieda xejn kliem ix-xejħ żomm fih jien għal minn ġebel sen għallem il-waġib l-iskejjin sekundari u dal-qawl konna nitgħu miegħu ta' spiss. U dal-qawl jibqa' jivverifika ruħu l-saraħħar għaliex l-antenati tagħna kien jafu x'dumu jgħidu, normal jgħidu saqsi lilhom ġarrab. Jigħinhar ma kontx xejn, bista sirx. Eżattament hekk jiġifieri għalhekk qed ngħid tisbu aktar. Tisbu aktar hekk u aktar tapprezzah. Però jiena li laqtit miegħu li hija punt li kitib ġennienu l-ignoranza reliġjuża hija qalb fertili għas-sikrana. Fil-fatt l-ignoranza reliġjuża dummikiel. Ija perikolusa ħafna. Lil-min mhux inti mit-talim ta' reliġjon faċli tħawdu u tfixklu u tġarru. Importanti t-talim fost il-poplu tagħna. Ħafna jdurek jien osot fil-fidi, u allura nemmen dak kollu li tgħallem il-Knisja mqazza. U m'għandix għal tagħlob l-ħabb il-moħħi bit-talim tal-Knisja, xi ħabib tagħna meta nkunu nar ta' tnejn, kull jagħmel sindikatur għalhekk jisma' jien nemmen. Jinn nemmen banja maluqa u bizzejjed. Imma dan mhux eżatt l-atteġġament li għandu jieħu n-nisrani. Il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ mill-kelma tagħha. Ġaninu, il-pluralizmu fix-xandi mill-aspett morali u spiritwali kien ta' vantaġġ jew żvantaġġ għal fidi nisranija. Jena naħseb li kieku kelli nirrispondi din domanda minn għal ma naħsibha xi ħin, ngħid li kien ta' żvantaġġ. Imma meta inti toqgħod tevalwa s-sitwazzjoni speċjalment kif hi f'pajjiżna, inti għandek issejb li l-Knisja wkoll għandha ħafna vantaġġi. U vantaġġi importanti l-oralizmu tax-xandej. Dak il-każ fejn tidħol il-morali. Nimflok ma nejdu vantaġġ jew vantaġġ, saħjar kieku ngħidu bilanċ jew bilanċ. Jien naħseb li dawn ix-xandirijiet. Il-medja kollha huma gazzetti, magazines, television, radjijiet, iva, żbilanċ hemm. Hemm żbilanċ. U hemm żbilanċ żgur li huwa mhux favur il-Knisja. Ma dawn hemm raġunijiet għaliex. U hija ħaġa naturali, per eżempju. Il-mezzi tal-Knisja huma mezzi limitati ħafna. Ma tinsi tipparagwhom mal-mezzi l-oħrajn. Nsejħlu improvani, jiġifieri qatti huma tal-istat, partiti politiċi, stazzjonijiet oħra privati. Dana żgur huma armati aktar, b'apparati aktar moderni u sofistikati, u żgur li il-Knisja mista tlaħħaq ma' dawn. Dawn huma wkoll kumpaniji li jiġbru r-reklami
u r-reklami jitfisser flus. U biex tħaddim daw l-apparat l-lum, inti trid il-finanzi ma jistix ikun. Barra minn hekk, dawn il-programmi li jiena tajjaħtilhom profani, naftax li jokkupawkok programmi sensazzjonali, programmi ta' politika, u nies li huma medijin bil-kursità u bil-politika, żgur li dan kura hemm udjenza aktar qawwija. U għandi kuntat ukoll li llum Malta jiena nikkalkula skont il-qudies li hawn 50% billi ma jippratikawx ir-reliġjon, dawn allura l-mezzi tal-Knisja ma jinteressawhom xejn. Imma fl-opinjoni tiegħek Ġannino, inti qed tagħmel tagħhom bejn il-medja tal-Knisja u l-medja fejn jidħlu partiti, fejn jidħlu stat, eċetera eċetera. X'inhu l-aħjar però li l-Knisja tkun armata bil-fazzjoni li rabbata magħhom u tkun xorta waħda qisha f'sagrestija. Jew inkella illi forsa ikun ukoll jekk limitat dawn l-oqsma, dawn il-programmi, x'taħdem? Jekk huwa l-opportunità l-Knisja biex tidħol dawn il-programmi, kull aħjar ħaġa. Ekku, imma trid tara hemm xi opportunità, għax jiena naħseb illi l-kontra qed isir, kull meta l-Knisja tipprova tittaħħalha, qed jibrawlu s-soddula. Per eżempju, naraw programmi fuq it-television fejn ikun hemm il-panel. Dik il-panel jiġu mistiedna nies magħżulin għal tal-akkusta. U kultant ikun hemm xi nies tal-Knisja għandu saċerdoti, u aħna rajna illi l-attakki jkunu dejjem kontra is-saċerdot, kontra min huma tiddefendi lill-Knisja. Jippruvaw ma jħallhom xi jitkellem, iżolvulu ħalqu. Ġewwi inti xi tgħidu għal dan il- Li ġej bih ħewwa dan jiena special sena. Kont diġa liħu sem xie program ta' television. Allura, nemmen li pluralizmu biex xandej kim passa li u l-qoddim. Aħna, il-koll niftaqnu kif għet li għajt ismi ta' television. Għan għan ta' Għandu Nesku qed jagħmlu ħafna ġilbieħ biex forse mhux ikun l-RTK u Radio Marija li sema Ġannino. Ħafna nies qed jippreżentaw ruhom. Nutellgħu programm interessanti, tisma' keżata li jesku l-qudiem biex jiġu sem. Nemmen allura li bil-pluralizmu biex xandir gawżiet anke l-fidi nisranija. Għaliex il-Knisja għandha ħafna ċans iktar minn qabel li semmu leħinha. Biex inkun qed kollox bil-pluralizmu biex xandir imbagħad niftu wkoll it-TVs tal-partiti u TVs oħra li jippermettu wkoll slots biex il-Knisja semmu leħinha. U forsi min jaf għaxe sol iż-żmien li l-Knisja jkollu l-istazzjon televiżiv tagħha. Inti pluralizmu biex xandir tifhem illi kull minn din mhux għandak għandu l-awtorità li jgħid li jgħid li jgħidu. Il-pluralizmu ta' xandir għandi minn fisse, xorta t-timurenna fuq il-reġim fuq il-raġu tiegħu, minn għajr il-sensura ta' xejn, jattakkal minn il-reġim, jattakkal personali, jattu kliħu, għara ksibx li jgħak nissimu għafna. L-espressjoni ta' kelma ma ta' tix dan il-lok biri jisiru daw l-abbużi, daw l-affarijiet. Ma mux ta' għil darba li saru, xtaħt jgħar dan, intorna li xtaħt li kum, il-pluralizmu. Ebba donnu daħdet anke il-kunċert, daħal anke il-fjed li jien għandek mikrofon u d-dimet għandek in-nis u d-dimet jek kubu televizjoni u jek il radio għandek il-semmija u jek taħba t-tejti. Ebba għu. Intendi użu ħazin tal-net li kollu. Użu ħazin għallura. Il-deċizjoni għal-pluralizmu kienet deċizjoni importanti ħafna, soċjali politika, imma l-lum jgħar rilevanti. Għax il-lum, il-mezzi tekniċi u elektroniċi jippermettu li l-kull għaddi xandar. Mi mandu xandetta jgħamil blog fuq l-internet. U jgħaddi xandar fuq l-internet. Mi tejk jgħrej. Sintendi għaw l-liġijiet tal-pajjiż li jikkontrollaw. U mezzi forse ma jintużaw, ma jikkontrollaw li jxandar ma jkunx jiksa l-liġi. Issa sintendi dwar morali nisranija
l-istat ma jinteressax. Jinteressax, għallura kienġijiet, dwar il-morali pubblika. Li jiġifieri huma dak l-soċjetà, li l-istat fiqost li huma essenzjali għas-soċjetà, mhux bil-fors għall-insara m'hemmx ukoll għas-soċjetà. Imma, jiġifieri ħanajt jekk jiena, ix-xandejr li jkollok ġew semma t-television ta' knisja. Li kollok il-television, il-radio, il-gazzetta tijak li nistanejt hija qed tagħmel sejħa limitata għax dan bħalma tgħid jattej gazzetta tal-futbol hija biss suppost interessata għal dejn isegwu l-futbol. U l-knisja biex il-knisja ġerarkija hija l-insara il-lajki ħafna drabej, jiġifieri anke dak ix-xandejr, qed ngħidu x-xandejr li mhux tal-knisja uffiċjalment, l-insara għandhom id-dijett li jipparteċipaw fih għad-demokrazija, imma għandhom l-obbligu jipparteċipaw fih. U dawk l-insara ġenwini li idejjquhom ċertu programmi għandhom ħanuża kelma lilhom m'għadix tissemma jibbojkottjawhom. Ġew semma rreklamar. Jiġifieri, barra minn Malta kien hemm każi ħafna ta' dan programma badaw jisiru jew inbidel l-ispirt tagħhom. Għax min kien jirreklama fihom sabu li qed jagħmilhom is-sara għax kien hemm kampanja kontra min jirreklama fihom. X'aktar xi aħna m'aħniex konvinti tant li l-esperi jieħdu dan il-bażej. Ekku ċar inti x'għandi xi tgħid dwar dan il-punt. Aħna ngħidu dejjem li għandek tisma' iktar minn ħampiena waħda. U suppost li il-mibel meta tbaħħu flimkien iduqqu f'armonija. Sinfonija. U sinfonija. Imma naħseb jien ħafna drabi qed iduqqu bistolatura kbira. Għax li qed jiġri hu li l-mieda kien jinjużawha mod ħażin għax li kollok għodda u tużaha tajjeb ħaġa tajba toħroġ minnha, imma meta taħsa ħażin joħroġ mod ħażin. U li qed jiġri hu li anki issa f'pajjiżna daħlet il-kwistjoni ta' ċensura. Fejn qegħdin nippruvaw neħu jew tellaqni għall-barra. Tellaq qegħdin niddaħlu kwistjoni ta' ċensura. Li jridu neħu kull ċensura li teżisti ħalli aħna nibdew. Ngħidu u nagħmlu mingħajr biża li niġu mtellejn il-qorti. Għax daħħal kaf jien ma nafx kif kien inqata dak tal-università. U ġveru. Dak ħareġ il-liberat. Ħareġ il-liberat, ġifieri. Hekk għandna l-inġi illi tista' tgħid assolutament ti kaf bħal dak. Kulħadd jista' jgħid li jista' juri li liġi plastika. Ma l-importanza għax tonqos il-moralità nazzjonalija. U li qed jiġri wkoll biex niwdlu li aħna moderni. Qegħdin nippruvaw naġevolaw il-min irid idaħħal il-bertinaġġ, mhux liberta. Qegħdin inkunu ħafna drabi. Għodda li dejn nies li għandhom il-ħsib ħażin li jdaħħu l-libertinaġġ. Jellew smajt il-Anton jgħid li dan huwa mezzej demokrazija u jgħid żej abbuż minnha. U anke kif ikun hemm mitel liġi li tiċensura, illum tant faċli li jien naqbad il-kompjuter hemmx għandha minn hawn istess. Nista' nisma' l-irrikjed fuq l-internet, Facebook, Facebook, blogs, eċetera, eċetera. Intant, l-importanti jew illi wieħed jagħmel użu tajjeb minn dawn il-mezzi tax-xandej, il-midja. Nerġa' naqgħu hekk Ġannino u li ġew għal domanda oħra illi tidħilna iktar idijat, il-programmi li tant jistejħu popolari fuq il-televizjoni u anke fuq ir-radio. Huma dejjem l-aħjar programmi li jwasslu messaġġ ta' subu jew saru popolari għax jaraw biss ħafna nies. Imma xejn tiġbed dak li jkun qed jinqal ma jkun fih xejn assolutament. Jiena dawn kif nsejħilhom programmi tal-massa. Programmi li jappellaw għaliex għaliex ikun hemm suġġetti sensazzjonali, ħafna kurzitajiet u n-nies tagħna tgħidha billi tkun taf xi stejjer sensazzjonali u dan l-affarijiet. U anke dwar il-panel li ġara semmejt li jindħażel dawn iċ-ċerti programmi li jintgħażlu ċerti nies li jitkellmu b'ċerta arroganza u xi darba tosserva li aktar ma jgħidu merijiet aktar isibu minn iċobx kilhom.
jiena ukoll imbagħad li nara li minn naħa tal-Knisja, naħa tal-Knisja, min huwa kapaċi jeżdaq il-quddiem, min hux kapaċi jidher fuq il-mezzi tax-xandejr u jirribatti dak li jisma' u jgħid li għandu jgħid fejn jibqa' lura. Żgur li hawn ħafna nies kompetenti ħafna fil-Knisja Kattolika biex jistgħu huma jispjegaw ċerti suġġetti li qed isiru u jgħidu ħafna żbalji fuqhom imma qegħdin jibqgħu lura. U ħadd ieħor